Hello, Civil Protection. Fjum dominat minn maltemp kbir, it-telefons fil-Kamra tal-Kontroll tal-Protezzjoni Ċivili ma waqfux idoqqu b'talbiet għall-għajnuna minħabba raġunijiet differenti. One News żar il-Kamra tal-Kontroll f'Takandja fejn iċ-Chief Assistant and Rescue Officer Joseph Kallija spjegalna il-ħidma tal-uffiċjali li jwiġbu telefonati f'ġurnata bħallum. Ġurnata tipika bħallum hija tkun mimlija b'ħafna telefonati fejn għandna ġili waqgħu ħitan, wires jaqbdu, nies forsi nqabdu ġo xi wiedien, u anke forsi nies li daħlilhom l-ilma ġodja li għalihom tkun emerġenza. L-uffiċjal spjega kif taħdem is-sistema meta tidħol telefonata li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Protezzjoni Ċivili. Għandna s-sistema fej it-telefonata meta tiġġebru fuq il-112 qiegħda tidħol għandna u għand il-pulizija imma mbagħad li qed tappartjeni lilna qed nitfgħu fuq sistema oħra fej aħna lil pubbliku qed nitolbuh u nsaqsuh ħafna mistoqsijiet biex nakkwistaw iktar informazzjoni. Fil-fatt, fil-Kamra tal-Kontroll hemm mappa virtwali ta' Malta li turi reġuni u lokalitajiet differenti fil-pajjiż u taħt liema stazzjon tal-Protezzjoni Ċivili jaqgħu f'każ ta' emerġenza. Imbagħad kull uffiċjali kollu l-aċċess illi meta jdaħħal l-informazzjoni fil-computers skont dak li tgħidu l-persuna fit-telefonata tasal dirett fuq tablet li għandha kull vettura li toħroġ fuq inċident. Kull telefonata u kull każ jieħdu l-ħin. Għaldaqstant l-uffiċjal appella biex it-telefonati jsiru baqal u biex fi ġranet ta' maltemp noqogħdu aktar attenti u nevitaw żoni viċin il-kosta. Ġurnata bħallum aħna nappellaw biex kemm jista' jkun insuqu b'kawtela, nevitaw postijiet fejn jaqbel il-maltemp u forsi dak li jkun jista' jgħaddi mingħajr ċertu qadi jevita dak iċ-ċertu li mhux ta' emerġenza jista' jgħaddi mingħajru ħalli naqsu iktar traffiku barra fit-toroq.